Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi reġa' gideb u abbuża mill-privileġġ parlamentari. Fis-seduta parlamentari ta' tlieta filgħaxija, Jason Azzopardi allega li d-deputat Laburista Robert Abela seta' kellu aċċess għal tarif tas-servizzi tas-sigurtà ta' Malta. Jason Azzopardi rrefera l-dikjarazzjonijiet li għamel id-deputat Robert Abela fl-qama tliet membri parlamentari Ewropew, Anna Gomez, Van Giegold u David Casa. Hawnhekk Jason Azzopardi qal li hekk mhux għax kellu aċċess illegali għall-interċettazzjonijiet tat-telefonati, Robert Abela kienet jigdeb jew jiblaffja. Fistqarrija l-Partit Laburista qal li f'dan il-każ ukoll huwa Jason Azzopardi l-unika bniedem li qed jigdeb. Qal minn hekk qed jagħmel dan taħt il-privileġġ parlamentari biex qed jibqa' jabbuża mill-pożizzjoni tiegħu ta' deputat. Il-Partit Laburista żied li d-deputat Laburista Robert Abela flimkien mad-deputati Laburisti oħra kienet jaqbeż għal Malta quddiem l-attakki inġusti orkestrati mill-Partit Nazzjonalista. F'din il-laqgħa Dr. Abela rrefera għal stqarrija tal-istess servizzi tas-sigurtà fejn kienet miċħuda l-akkuża ta' Azzopardi li se ta' kellhom xi informazzjoni ta' kwalunka xorta minn qabel dwar pjan biex tinqatel Defni Caruana Galizja. Dwar dawn l-aħħar żviluppi d-deputat Robert Abela għalli għal darb'oħra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed turi l-lesta tasal għal kollox biex tkompli tattakka SM Malta, iżda sostna li pajjiżna se pajjiż plinna jiddefendih. Aġir bħal dan ikompli juri wkoll kif il-Partit Nazzjonalista baqa' kollox l-istess minkejja l-mod ġdid li wieħed jidri għandelija, temm jgħid id-deputat Laburista Robert Abela.